Skema li tajn fl-iżvilupp taż-żgħażagħ fil-qasam sportiv reġgħet ġiet imnedija sabiex tkompli tajn aktar atleti żgħażagħ li għandhom taħt 18 sena biex jiksbu esperjenza sportiva f'avvenimenti internazzjonali. Din l-iskema se tajn 20 atleta li se jkunu magħżula skont il-kapaċità personali u l-prestazzjoni tagħhom fid-dixxilpina sportiva tagħhom. Permezz ta' kooperazzjoni mal-Bank of Valletta għad ta' spejjeż fosthom safar u miżati li jiġu mal-parteċipazzjoni ta' kompetizzjonijiet internazzjonali se jiġu koperti taħt din l-iskema. Filwaqt li Anthony Scicluna mill-Bank of Valletta saħaq li l-bank li jaħdem fih dejjem ra kif jappoġġja inizjattivi sportivi, Luciano Busuttilu u Marco Tajer minn Sport Malta saħħu fuq l-investiment li għandu jsir fiż-żgħażagħ atleti tagħna ħalli dawn iġibu r-riżultati mixtieqa fid-diversi dixxilpini sportivi. Huma qalu li daqs 5 snin oħra pajjiżna se jkun qed jerġa' jorganizza l-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa u għalhekk jeħtieġ dak iż-żmien naħsdu dak li qed niżeraw bħalissa. Min-naħa tiegħu s-segretarju parlamentari responsabbli mill-isport Clifton Grima fakkar lill-atleti li huma ambaxxaturi ta' pajjiżna u awguralhom li jkomplu jiksbu suċċess. Dan l-istazzjon tkellem ma' żewġ atleti żgħażagħ li diġà qed igawdu minn din l-iskema li tagħmilhom ħafna ġid. Personali din hija boost mentalment għaliex jgħinuni nemmen iktar fija nnifsi li nista' nasal daqs ħaddieħor daqs nies barranin fl-isport tiegħi li huwa l-atletika. U jgħinu wkoll fl-ispejjeż tajnuna kbira l-ġenituri tiegħi kulħadd jaf l-isport xi rrikjedi u l-ispejjeż u s-sagrifiċċji. Din l-iskema tgħin anki tfal li ma jippartikawx l-isport tgħin anki biex jgħinuhom finanzjarment u nkunu nistgħu anki nieħdu sehem f'kompetizzjonijiet barra Malta.